Is-sitwazzjoni finanzjarja ċittadini f'pajjiżna iferm aqwa minn ta' dawk fil-bqija tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea skont ir-riżultati mill-aħħar Eurobarometru ikkummissjonat mill-Parlament Ewropew li għadu kemm ġie ippubblikat. L-istess ċifri jikkonfermaw kif permezz tas-sostenn li sabu mill-Istat fl-aħħar snin fl-eqqel tal-akbar kriżijiet internazzjonali, il-familji f'pajjiżna mhux biss baqgħu għaddejjin b'mod b'saħħtu iżda wkoll tejbu s-sitwazzjoni tagħhom f'dan l-akbar sħarriġ li jsir fl-Unjoni Ewropea. Aktar minn 3/4 ċittadini Maltin ukoll qalu l-ekonomija Maltija tinsab f'sitwazzjoni tajba ħafna. Dan ferm aktar mill-medja Ewropea fejn kien hemm inqas minn kwart li wieġbu l-istess dwar l-ekonomiji rispettivi f'pajjiżhom. F'Malta kienu biss 7% li jqisu l-sitwazzjoni ekonomika lokali ħażina, l-inqas rata mis-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Dan waqt li l-istess studju konkluda li mill-ġdid ma' 3/4 ċittadini Maltin qalu s-sitwazzjoni finanzjarja personali tagħhom mill-aqwa ukoll b'diskrepanza enormi mal-medja Ewropea. Iċ-ċittadini Maltin ukoll huma fost l-inqas li jsibuha diffiċli biex ħallsu l-kontijiet u l-affarijiet neċessarji fil-ħajja, inkluż ukoll spejjeż relatati ma' divertiment. Fil-fatt kontra il-medja Ewropea ta' 32% kienu biss 10% taċ-ċittadini Maltin li qalu li għandhom diffikultajiet biex jixtru affarijiet ta' kuljum u neċessarji. Dik f'pajjiżna wkoll inqas rata irreġistrata f'dan ir-rigward fost il-pajjiżi kollha. L-ogħla rata ġiet irreġistrata mill-Greċja li kien ftaħar biha l-eks kap nazzjonalista Bernard Grek. Hawnhekk ftit inqas minn nofs iċ-ċittadini Griegi għandhom diffikultà kbira biex ikampaw fil-ħajja. Fejn jitlu spejjeż f'ħajjithom relatati ma' divertiment, inkluż safar huma biss 20% taċ-ċittadini Maltin li ma jaffordjawx tali pjaċiri tal-ħajja. Dan fil-waqt li l-medja Ewropea jiddoppju bi 43%. Fiżjed statistika minn dan l-Eurobarometru joħroġ ukoll il-Maltin huma l-iżjed li jaraw lil uliedhom f'sitwazzjoni ta' kwalità aħjar minn tagħhom fl-Ewropa kollha.